Fit-3 snin li ġejjin, pajjiżna ser jospita wieħed mill-akbar avveniment importanti fl-industrija diġitali. Dan hekk kif Settembru illi ġej, aktar minn 1500 persuna ser jattendu għas-sitt edizzjoni tat-THU 2018 Valletta Malta li ser tittellgħa fil-Forti Santirmu kif ukoll f'dar il-Mediterran l-konferenzi l-Belt Valletta. Dan l-avveniment li qabel kien jittellgħa fil-Portugall u kien jattira kumpaniji diġitali kbar fosthom PIXAR kif ukoll WALT Disney Pictures ser isir bejn l-24 u 28 ta' Settembru u qed jiġi organizzat mill-organizzazzjoni magħrufa bħala Trojan Horse was a Unicorn. L-organizzazzjoni THU twaqfet fl-2013 minn Andre Lewis biex bekk tingħata pjattaforma b'mod globali lil kumpaniji kif ukoll individwi li huma intiżi fis-settur tal-logħob diġitali u fl-industrija tal-films. Ħalli bekk dawn ikunu jistgħu jaqsmu l-esperjenzi kif ukoll jaħdmu u jitalmu flimkien. L-imħuħ wara l-organizzazzjoni THU għażlu lil Malta sabiex itellgħu dan l-avveniment ta' prestiġju fit-3 snin li ġejjin. Dan għall-fatt li jqisu lil pajjiżna bħala gżira potenzjal li tkun iċ-ċentru ta' eċċellenza fis-settur diġitali. Fil-fatt wieħed mill-pjunieri ta' dan is-settur Scott Ross spjega kif il-qagħda ġeografika ta' pajjiżna tgħin sabiex din il-komunità intiża f'dan il-qasam dejjem tkompli tikber. B'reazzjoni għal dan, is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembre qal li avveniment bħal dawn mhux biss jgħinu sabiex ipoġġu lil Malta fuq il-mappa ta' dan is-settur, imma jkunu wkoll ta' kontribut fil-proċess ta' reklutaġġ. Fil-fatt fl-edizzjoni ta' din is-sena, Malta ser tkun qed tospita aktar minn 30 kumpanija li qed ifittxu li jimpjegaw il-ħaddiema f'dan is-settur. Is-Segretarju Parlamentari saħaq dwar il-pedamenti li fuqu huwa mibni dan is-settur li huwa riżors uman li ma mezz huwa tant importanti għal pajjiżna. Huwa fakkar kif permezz tal-edizzjoni THU 2018 Valletta Malta dan mhux biss ser ikun qed jiġbed aktar turisti lejn pajjiżna, imma ser ikompli jtejjeb ir-reputazzjoni ta' Malta f'din l-industrija tant promettenti. Intant fix-xhur li ġejjin, Malta ser twaqqaf l-Istitut Malti għall Gaming Ewropew bil-għan li jippromovi direttament l-industrija tal-logħob diġitali.